Ministri u uffiċjali internazzjonali fil-qasam marittimu minn pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea jinsabu f'pajjiżna biex jiddiskutu l-isfidi u l-opportunitajiet li taffaċċja l-industrija marittima u jiddiskutu it-triq quddiem biex is-settur marittimu ikun aktar sostenibbli u reżiljenti. Matul il-jum ta' tlieta jingħata bidu għal Malta Maritime Summit 2022 li jservi ta' pjattaforma li toffri aktar motivazzjoni l-ġenerazzjoni żagħżugħa biex tibda karriera fil-qasam marittimu. Fost il-parteċipanti hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Organizzazzjoni Marittima Internazzjonali l-IMO Kita Klim u ministri minn Ċipru, mill-Greċja u mill-Portugal fost oħrajn. Fil-ftuħ ta' dan is-summit, il-Ministru għat-Trasport Aron Farrugia għall il-Gvern huwa impenjat li jippromovi u jappoġġa b'mod attiv l-industrija marittima filwaqt li jappella għal viżjoni u l-kuraġġ biex issir aktar bidla u jkun hemm aktar investiment. Nħarsu il-qudiem biex niddiskutu f'dan is-summit il-bidliet neċessarji li għandna bżonn fosthom ukoll id-decarbonization tal-settur, id-digitalization tal-industrija, imma wkoll nabbraċċjaw il-bidliet anki mis-settur tal-workforce illi għandna għall-isfidi ta' għada. Allora, dan huwa il-lok, huwa summit illi fih niddiskutu, narblu, naraw fejn nistgħu naqblu flimkien biex bekk il-bidliet li pajjiżna għandu bżonn jesperjenza nagħmluhom flimkien biex is-settur privat u anke l-Gvern flimkien ikomplu jimxu għall-milja li ġejja.